Il-kap nazzjonalista Adrian Delija attakka lill-Prim Ministru Robert Abela li qed iżomm pożizzjoni soda mal-Unjoni Ewropea fuq il-kwistjoni tal-immigrazzjoni. Ir-responsabbli hu matur. Fl-istess waqt li fuq ix-xandir nazzjonali għajjar immatur lill-Prim Ministru, Delija ħareġ jiddefendi l-kellim tiegħu għall-Ġustizzja Jason Azzopardi li fetaħ kwerela u akkuża lis-soldati lill-Brigadir Jeffrey Kulmi u lill-Prim Ministru Robert Abela biqtil ta' immigranti. Akkuża li ġib magħha pjena ta' omor il-ħabs. Imma mill-parti tiegħi jien li interessani. Mod kemm il-każ Jason Azzopardi li imbarazzak dik il-ġurnata stess. Mhux kwestjoni ta' imbarazzani. Delija kompla joħroġ u għal Jason Azzopardi li għamel denunzi. Illi jekk inti xi ħadd qed jakkużak b'xi ħaġa, ma tmux tattakka l-avukat tiegħu. Mhux normali di. Jekk xi ħadd jakkużak. Ma mhux avukat normali. Huwa anormali, supernaturali. Huwa kellim ukoll tal-protezzjonista. Assolutament. Meta inti tkun qed twettaq il-xogħol tiegħek bħala avukat, tkun qed twettaq ix-xogħol tiegħek bħala avukat. Qudiem dak ir-rappurtat li l-evidenza mresqa mill-Laqda Repubblika stess ġew mgidba l-akkużi li għamel Jason Azzopardi fuq l-Armata, Delija ddefenda l-aġir. Jien kont ċar mill-ewwel ġurnata illi kwalunkwe NGO mhux li issa kienet oħra. Hija fil-libertà li tagħmel azzjonijiet li trid. Il-ġimgħa l-oħra komplew joħorġu aktar inkonsistenzi mill-kap nazzjonalista li l-ewwel qal li l-immigranti f'nofs ta' baħar għandhom jiġu salvati u jinżammu fuq vapur barra minn pajjiżna. Imbagħad ikkundanna d-deċiżjoni tal-Gvern li jsalva l-immigranti u jitrasferxxihom fuq bastiment il-barra mill-Kosta Maltija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.